Ftit jiem biss qabel l-elezzjoni ġenerali, il-lider tal-Labor Robert Abela għadu ma jridx jippubblika r-rapport li ġie preżentat lill-Kummissarju tat-Taxxa dwar il-valur veru tal-villa kbira li xtara f'żona barra mill-iżvilupp fiż-Żejtun. Dan kif il-villa li għalija ħalla 600,000 euro illum stmat li tiswa aktar minn 2 miljun euro wara l-permessi li nħarġula. Dwar dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech sfida lil Abela biex jippubblika dan ir-rapport ħalli jnaddaf ismu mill-passat tiegħu. Iżda minkejja li jistaddew aktar minn 48 sija minn dik l-isfida, Robert Abela qed iħossu skomdu jaċċetta li jippubblika r-rapport. Minflok u prova jattakka lil Bernard Grech minkejja li kien iċċertifikat mill-Kummissarju tat-Taxxa bi ħlas regolari tat-taxxa. Ħadd taċċetta l-isfida ta' Dr. Grech li tippubblika dan ir-rapport. Diġà weġibt li il-prezz imħallas huwa dak dikjarat fuq il-kuntratt. Tiżommok milli tippubblika l-valur propju. Id-deċiżjoni finali ta' sanzjonar dwar il-villa ittieħdet fil-5 ta' Lulju ta' 5 snin ilu. Bil-kuntratt kien iffirmat minn Robert Abela u martu Lidja 5 ijiem biss wara. U dan wara li l-awtorità tal-ippjanar meta Abela kien konsulent legali aċċettat sanzjonar tal-proprjetà kontra xogħlijiet irregolari li kellha. Sallum għadu mhux ċar kemm il-lider tal-Labor iddikjara il-valur tal-proprjetà u allura jekk iddikjarax l-ammont propju jew jekk evadix it-taxxa. Bl-istess mod li għadu sallum ma pubblikax iċ-ċertifikat tat-taxxa tal-perjodu qabel ma sentejn ilu sar lider tal-Labor wara li rebaħ il-ġlieda ma' Chris Fern.